Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech jinsab fi Brussell għas-summit tal-Partit Popolari Ewropew li qed isir bitħejja għall-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li bdiet f'dawn l-aħħar sigħat. Mal-mexxejja tal-PPE apparti tkabbir tal-Unjoni Ewropea kien hemm diskussjoni dwar diversi temi oħra importanti għall-Ewropa, fosthom l-immigrazzjoni u relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea mar-reġjun tal-Balkani. Fuq l-aġenda Ewropea kien hemm ukoll is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani u fl-Ukrajna. Tkellimna dwar l-iżviluppi importanti li seħħ madwar id-dinja, partikolarment anke l-elezzjoni fil-Stati Uniti, kif l-elezzjoni anke issa Trump bħala President ta' l-Istati Uniti, relazzjoni mal-Unjoni Ewropea se tkun qiegħda tkompli anke tiżviluppa. Tkellimna importanti ħafna dwar il-gwerra ġewwa l-Ukrajna u l-importanza li jkun hemm aktar appoġġ anke mill-Unjoni Ewropea għaliex huwa importanti anke li nistabilizzu mill-aktar fis possibbli il-paċi mill-ġdid. Bla dubju anke sitwazzjoni anke fil-Lvant Nofsani imma wkoll fil-Mediterran u tkellimt b'mod speċjali dwar l-importanza li nifhmu li Malta anke li hija parti bla dubju il-Mediterran għandha il-partikolaritajiet tagħha, l-isfidi tagħha u li allura dawn iridu jkomplu jiġu mħarsa u indirizzati. Il-mexxejja tal-Partit Popolari Ewropew iltaqgħu fi Brussell għas-summit li tmexxa mill-President Manfred Weber u Segretarju Ġenerali Thanasis Bakolas. Fost l-oħrajn ipparteċipaw f'dawn it-taħdidiet importanti kemm il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u anke l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Dan fil-waqt li Grech kellu l-opportunità imexxi l quddiem il-kwistjonijiet li jolqtu direttament lil pajjiżna u lir-reġjun tal-Mediterran.